Claire hija il-persuna li għandi maġen biha hawnhekk bħalissa li tajt nitkellmu ftit fuq din il-wirja li dak għamilt. Fantasy, ovvjament. Għana jgħidu hair creativity, ġifieri kreativita li hija kreativita għandha bżonn il-fantasija, għalhekk inti nimmaġina se jaħdin il-show li għedek għamilt bħala hair fantasy. Eżatt, għax mhix ħaġa komuni, mhux ħaġa li nagħmluha kuljum, allura ridna nħorġu l-kreativita tagħna. F'dan il-hairshow, nispera li ħadtu pjaċir tarawha.